Jena dejjem hawnhekk meta nkun dieħel isma' mlinna dik tal-kantina mbagħad immur fejn tħobb il-qalb u hemm Siltiet li bqgħu popolari. ħafna u ma nistax neħles minnhom, nixtieq neħles minnhom Sinjal tajjeb imma ta'. Għax hemm songs oħra wkoll. Meta nisma'hom fuq ir-radju dejjem nispiċċa nkanta magħhom. Napprezza ħafna. Sinjuri, applaus Mike Spiteri. Grazzi. Kem darrejtni ħażin biex inderri neħtieġ li nkun ħdejk kemm kien jiswili li qatt ftit attent inkli l-maġġieri għajn ta' ferħ nħossu qribi kull ħin nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl jekk mhux imħabba li għandi għalik għada x-xemx mhux tila tur is-seb fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja kont moħħi lejl u nar m'hemmx lilek ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija qalbi tgħix bl-imħabba lejk ma rridx tinsa wedid nerġa' ntennilek lilek irrid intlaq wa tama għall-isbaħ ġejjin ersa' qrib ħadd tisma' dawn il-kliem fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja kun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija din qalbi tgħix bl-imħabba lejk kont ħlobtu qod mitluħ l-imħaddam lejt bidmuħ finni kaddejt nirtod għax rajtek sejra l-bord fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja kont moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija